Ex-priġuniera appuntat subajja u akkużat terza persuna li kienet il-moħħ wara l-hold-up violenti li seħħ f'Awwissu li għadda u li kien ħalla lil Joe Karabott jissielet għal ħajtu fi stat illi l-familja tiegħu kienet iddeskrivitu bħala qar minn mejjed. Il-mara li kixfet din l-isvolta u li jisimha ma jistax jiġi ppubblikat fuq ordni tal-qorti ġiet imħarka biex tixhed fil-kompilazzjoni tal-provi kontra Donna Borci Berras, Zuhair Ħadumi u Mohammed Anas Bulam li qed iwieġbu mhux ħatja li u s-serqa bi violenza. U dim il-maġistrati infarruġa x-xuta allegat li kollox beda fil-ħabs fejn spjegati li kienet fil-faċilità korrettiva ta' Kordin taħt kustodja preventiva bejn Mejju u Lulju. Fil-qorti hija rokkontat eżattament ġara. Kien hemm din il-mara li jisimha ma jistax jissemma illi qalet x'kienet qed tippjana sqarret ix-xut fil-waqt li fakret kif din il-mara kienet priġuniera fi żmien illi u Donna Borci Berras kienu l-ħabs. Ix-xut qalet li din il-priġuniera qaltilhom dwar is-sit tal-ħanut li huwa anzjan u l-fatt li ma kienx hemm kameras. Qaltilhom ukoll il-ħin meta s-soltu kien jalaq il-ħanut fil-waqt li saħqet li din kienet il-moħħ wara l-pjan tas-serqa. Meta fil-ġimgħat ta' wara ħarġu mill-ħabs, l-allegat moħħ qaltilhom biex jikru karozza li Donna u x-xut setgħu jużaw għal hold-up. Il-maġistrat hawn wissieta illi kellha tajt il-verità kollha. Sakemm ma tiftakarx b'mod ċar id-dettalji kollha, kienet se tintbagħat fil-lock-up biex iġġedded il-memorja tagħha wissieta l-maġistrat. Ix-xut kompli tispjega li Donna kienet bejn ħaltejn jekk twettaqx ir-reat jew le. Kienet interessata imma ma kienx taf ma' min kellha tmur, allura żammet lura. Eventwalment ix-xut qalet illi kienet taf li Donna kienet se tagħmel is-serqa għalkemm ma kontx naf ma' min, imma l-priġuniera l-oħra kienet il-moħħ. Hija tatna l-informazzjoni u l-pjan stqarret ix-xut. Il-kumpilazzjoni f'dan il-każ tissokta fil-jiem li ġejjin.